Il-problema tal-indafa f'pajjiżna tant qed tikber li issa qed tħalli l-impatt tagħha wkoll fuq it-turisti li jżuru Malta. Fil-fatt aktar minn kwart tat-turisti li waslu Malta fis-sajf tas-sena li għaddiet iddeskrivew is-sitwazzjoni tal-indafa f'pajjiżna bħala waħda fqira jew fqira ħafna. Dan ħareġ minn sħarriġ illi sar mill-Awtorità Maltija tat-Turiżmu, illi wera li iktar minn 29% tat-turisti taw marka ħażina ħafna lil pajjiżna fil-qofol tal-istaġun turistiku Malti. Is-sitwazzjoni tal-indafa kienet ftit aħjar fix-xhur tax-xitwa, iżda t-turisti xorta waħda klassifikaw din is-sitwazzjoni bħala waħda fqira jew fqira ħafna. It-taqsima tar-riċerka fih dan l-MTA qalet li dan l-isħarriġ jindika kemm huwa kruċjali li pajjiżna jinsam aktar nadif, għax dan iwassal għal livell ogħla ta' sodisfazzjon min-naħa tat-turisti li jżuru pajjiżna. Il-problema tal-iskart hija kwistjoni li matul is-sajf li għadda kienet fuq fom kulħadd. Skart li matul dawn ix-xhur jiżdied iktar peress li n-nies joħorġu iktar u anke minħabba l-element ta' sħana qawwija li tolqot il pajjiżna fis-sajf. Dan iż-żmien il-pubbliku Malti kien ingħata l-parir li jifriża l-iskart organiku. Parir li kien ħoloq kontroversja kbira. Parir żgħir għal min għandu din il-problema li hija vera li fis-sajf jista' jkollok intejjen. L-iskart organiku l-borża meta tintela tista' tpoġġiha ġew il-friża u mbagħad toħroġha inti meta tiġi l-ġabra u hemmhekk il-problema tagħha solvejta u lilna ma toħloq ilna l-ebda problema. Is-sintki tal-lokalitajiet li huma konsidrati ċentri turistiċi wkoll kienu uraw it-tħassib tagħhom għall ammont kbir ta' skart li kien qed jitħalla fit-toroq ta' dawn il-lokalitajiet, partikolarment matul ix-xhur tas-sajf. Dan l-isħarriġ wera wkoll li dawk it-turisti li jżuru lil pajjiżna matul il-ħarifa ikunu iktar sodisfatti bil-vaganza tagħhom minn dawk li jżuruna bejn Ġunju u Settembru. Dan fil-waqt li 87% tat-turisti li jżuru Għawdex huma lesti li jerġgħu jżuru l-Gżira Ewċija fil-futur, fil-waqt li huma 72% t-turisti li żaru Malta u li lesti jerġgħu jżuru pajjiżna.